Merħba ħbieb għal programm ieħor miktub, programm fejn fih bħalma tafu qegħdin niddiskutu l-ktieb tar-Rivelazzjoni vers vers. U illum wasalna kapitlu 12, wasalna f'nofs il-ktieb tista' tgħid. U kapitlu 12 għandu 18 il-vers u li ħanaraw differenti f'dan il-kapitlu huwa il-mod kif irridu nistudjawh. Għaliex ħanaraw ħafna draguni, ħafna jissemma l-ilma baħar, jissemma id-deżert, jissemma l-art ta' Izrael jew il-poplu ta' Izrael. U allura f'dana il-kapitlu issa ħanibdew nistudjaw dik is-sistema li fil-kamp messjaniku ġudajku insibuh bħala il-Pardes. M'għandniex ċans noqogħdu nidħlu f'din is-sistema bħalissa, xi darba nagħmlulkom ukoll tagħlim fuq dan is-sistema ta' studju kif ikun biex naslu ħalli nifhmu aktar x'qed tgħidilna il-kelma tagħha. Ma tagħlux fl-introduzzjoni tagħna u nibdew minn vers wieħed ta' kapitlu 12. Araw li dejjem ikolkom il-kelma magħkom, il-kelma tagħha f'idejkom u nibdew kapitlu 12 vers wieħed. U der sinjal kbir fis-sema, mara li libsa x-xemx bil-qamar taħt rijlejha u b'koruna ta' 12 il-kewba fuq rasa. Dan il-vers tiegħi irridu narawh b'referenza għat-tieni ħolma li kellu Giuseppi, dak li aħna rridu nsejħulu bħala Giuseppi mibjuħ minn ħutu. Għaliex f'dina t-tieni ħolma Giuseppi qed jirreferi għal dak li qed naraw hawnhekk profetikalment. Ma ninsawx li Giuseppi huwa tipoloġija ta' Jaxua. F'Giuseppi naraw ix-xogħol ta' Jaxua meta kien fostna u meta kien qed jitkellem fuq l-istilel Giuseppi kien qiegħed jirreferi għal poplu ta' Iżrael. Fil-fatt ejja ħanaraw x'tajt il-ħolma ta' Giuseppi ħalli kulħadd ikun jaf x'qed ngħidu. Ġenesi kapitlu 37 vers 9 jaqra hekk ara. U reġa' ħolma oħra u qala lil-ħutu u qalilhom Arġajt ħlomt ħolma, ix-xemx u l-qamar u 11 il-kewba nxteħtu fl-art qudiemi. 11 il-kewba għaliex biex Giuseppi jiġu 12, ma ninsewx, 12 il-tribu ta' Iżrael. Qala wkoll lill-missieru u lill-ħutu. U missieru beda jlumu jgħidlu, x'inhi din il-ħolma li ħlomt? Jaqgħu se niġieru ommok u ħutek ninxteħtu fl-art quddiemek. Bħalma qedtilkom 12 il-stilla li jirrepreżentaw lill-Iżrael li jfisser li fl-aħħar żminijiet Iżrael ser jaċċetta lil Jaxua u li Iżrael ser ikun qiegħed jirrenja ma' Jaxua. Aħna nafu li minn Iżrael tittoħroġ il-kelma, hekk jgħidilna anke l-profeta Zakkarija minn ġo Iżrael tittoħroġ il-kelma tagħha, minn fejn ħaniġu malma il-kelma tagħha. Versi 2 u 3 daw konna naqrawhom naqra flimkien biex jagħmlu sens. Hija ma ninsewx li qed jitkellem fuq din il-mara tajjeb li għedna kif rajna u jgħid hekk ara hija kienet fitqala u bdiet tajjad bluġieħ tal-ħlas u tbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjar ieħor. Ara dragun minn lawn in-nar b'7 tirjus u 10 tiqrun. U b'7 diademi fuq rasu. Mela, vers 2 ħanibdew naqraw l-ewwel parti. Iżrael qed jgħidilna hawnhekk meta qed naqraw illi hija kienet fitqala u bdiet tajjel il-bluġieħ tal-ħlas u bdiet tbati biex teħles, Iżrael jgħidilna li ser jgħaddi mill-persekuzzjoni sakemm jasal għall-konvenzjoni ta' Jaxua il-Messija, sakemm ikun jista' iwellet lil Jaxua l-Messija. Sakemm ikun jista' jiġi Jaxua, irid jgħaddi minn persekuzzjoni, u għalhekk qed naraw għaddejja minn tbatija kbira din il-mara, nerġa' ngħid din il-mara hija Iżrael, u meta qed nitkellem fuq Iżrael hawn. Mhux qed nitkellem fuq l-art ta' Iżrael imma fuq il-kredenti, dawk li jemmnu. Dak li ħafna jsibuha il-Knisja. Il-Knisja hija Iżrael u l-ebda denominazzjoni oħra qatt ma ħadet post il-poplu tagħha. Jgħidilna l-Apostlu Pawlu aħna mlaqma ma' Iżrael, mhux mal-Knisja Rumana Kattolika. Aħna m'aħniex imlaqma mal-Knisja Protestanti u dik Evanġelika,
aħna mlaqma ma' Iżrael. U hawnhekk dak li qed jgħid il-poplu talla illi qed jgħaddim il-persekuzzjoni u qed ibati biex sakemm jista' jwellet lil Jexua il-Messija. Araw ċedilna wkoll. Imbagħad fis-sema del sinjal wara dragun minn hawn in-nar b'7 irjus għaxar tiqrun u b'7 diademi fuq irjusu. U hawnhekk qed jitkellem fuq saltna. Fuq is-saltna tad-dinja hekk qedtilkom meta qed naraw kelma dragun ma jfissirx li ħajkun hawn xi dragun. Tajjeb is-dragun huwa qawwa, huwa dak li ħajkun qed imexxi id-dinja minn hawn u ftit żmien ieħor u li bda jqarraq bin-nies u joħodhom il-bogħod mitwemmin ta' Jexua mitwemmin Bibliku. Is-7 irjus jirreferu għal 7 qawwiet. Jiġifieri 7 saltniet. Dan id-dragon għandu 7 irjus li huma s-7 saltniet maquda flimkien daw is-7 saltniet biex iservu lil Satana mhux lill-Missier. Li se niservu lil Satana u dalwaqt se nitkellmu fuqhom ta' aktar il-qudiem fl-istudju. Mhux f'dan il-programm ftit kapitli oħra ħanitkellmu fuq daw is-7 saltniet min huma. Jidilna wkoll li għandhom l-10 tiqran, ġifieri 10 tiqran qed jirreferu għal 10 fil-każ ta' Ġwanni rejiet. Fil-każ tagħna huma 10 mexxejja. Aħna nafu li qrun fil-Bibja dejjem fisser poter, meta dan id-dragun għandu 10 tiqran, meta għandu 10 mexxejja bil-qrun, ġifieri daw l-10 mexxejja għandhom il-qawwa, għandhom is-saħħa, għandhom il-poter, u għandhom is-saħħa, l-qawwa u l-poter biex jiġu kontra il-poplu ta' Alla dejjem immexxija minn Satana. U allura dan il-vers jurina l-oppożizzjoni illi ser ikollu Satana għal-miġja ta' Jexua. Satana ser jopponi li jiġi Jexua, jekk jista' jkun mhux se jħalli Jexua jiġi. Għalkemm aħna nafu kif jispiċċa l-ktieb u Jexua se jirbaħ, imma ma ninsawx li qabel Jexua jirbaħ il-Knisja trid tgħaddi minn taħt il-krudilità tal-Antikrist. U dana fil-fatt nafuh ukoll aħna narawh meta nistudjaw il-ktieb ta' Daniel. Bħalma dejjem ngħidilkom, jekk inti tistudja l-ktieb ta' Revelazzjoni ma tistudjax il-ktieb ta' Daniel. U l-ktieb ta' Daniel kapitlu 7 vers 7 fil-fatt jaqra kara. Wara dan ħarist fl-istess delit li kelli bil-lejl u wara kien hemm ir-raba' waħda bima tal-biża' u twerwrek ta' saħħa ta' għaġeb bis-snin kbar tal-ħadid dittikol u tfarrak u taffeċ il-fdal taħt saqajja. Din kella 10 tiqrun u ma kienx bħal bejjem l-oħra ta' qabilha. Mela hekk qed jgħidilna Daniel, issa qedtilkom il-qudiem nitkellmu fuqhom daw. Daniel qed jgħidilna li il-bima li ħatiġi fi żmienna se tkun ħafna iktar qawwija, ħafna iktar kattiva, se jkollha ħafna iktar krudeltà mis-7 l-oħra ta' qabilha. U allura meta l-qudiem nitkellmu fuq is-7 l-oħra li mkienu u x'għamlu, nistgħu nimmaġinaw x'ġej għall-Knisja għall-poplu ta' Iżrael, għall-poplu ta' Alla meta jkun hawn l-Antikrist isalta. Imma aħna naraw xi kwotazzjonijiet oħra mill-ktieb ta' David. U għadna f'kapitlu 7 dejjem, kapitlu 7, il-ktieb ta' Daniel, niskuża ruħi, Daniel kapitlu 7 versi 20 u 22. Rrid inkun naf fuq l-10 tiqrun li kellha fuq rasa u fuq il-qarn li ieħor li nibet u qudiemu nqalgħu minn eruqhom 3 mill-oħrajn. U kellu l-għajnejn u l-fom jgħid ħafna kliem arroganti u der akbar mill-oħrajn. Jiena u nħares ġara li dak il-qarn għamel gwerra lill-qaddisin u għelibhom. Sa ma ġie x-Xeħ fil-Omar u għamel il-ħaq lill-qaddisin ta' Alla l-għoli għax iż-żmien kienu wasal u l-qaddisin irċevew is-saltna. Nerġa' ngħid, nafu kif se jispiċċa l-ktieb qed jgħidilna anke hawnhekk li l-qaddisin se jirċievu s-saltna imma sakemm naslu hemmhekk il-Knisja trid tgħaddi minn persekuzzjoni kbira bħalma fil-fatt hawnhekk qed naraw dan il-qarn li ser joħroġ li ser jitla' din il-qawwa dan il-poter li qed irid jiġi u li se jagħmel ħerba
mill-Knisja mill-Iżrael, mill-Knisja ta' Alla il-Missier. Inkomplu Daniel kapitlu 7, din id-darba ħammorru versi 23 u 25. Huwa qal, ir-raba bima tfisser ir-raba sartna li jkunu fuq l-art. U li ma tkunx bħas-sartni l-oħra, hija tiekol l-art kollha tisħaqa u taffiġa. L-10 tiqrun ifissru li minn din is-sartna jqumu 10 slaten. U mbagħad warahom iqum ieħor li ma jkunx bħalhom u jwaqqa 3 slaten. Huwa jgħid kliem kontra Alla l-Għoli biex jifni lill-qaddisin tal-Għoli. U jkun irid ibiddel iż-żminijiet u l-liġi u dawn jingħatawlu f'idejh għal żminijiet u nofs żmien. Mela qed naraw hawnhekk illi dan għal-qawwa dan il-poter milli issa ilu jinbena naqra u dalwaqt jilħaq il-quċċata tiegħu huwa dak illi biddel iż-żminijiet jgħidilna hawnhekk jekk intom qadtu attenti jgħidilna li ħajwaqqa iż-żminijiet u l-liġi. X'jiġifieri? Jiġifieri ħajġi żmien fejn da ħajbda jgħallem l-Antikrist illi llum m'għadniex taħt il-liġi ta' Alla il-Missier u hawnhekk għandhom problema dawk li jgħalmu li aħna maħniex taħt il-liġi. U jgħidilna wkoll se jbiddel iż-żminijiet. X'jiġifieri jbiddel iż-żminijiet? Jiġifieri l-Antikrist se jdaħħal fil-mentalità tal-popli illi llum m'għandekx għalfejn tiċċelebra il-festi tal-Mulej, iċċelebra l-festi pagani tal-Miliet, ta' San Valentinu, tal-Easter, dawk orrajt tista' tiċċelebrhom. Imma l-festi tal-Mulej le. U dan huwa xogħol l-Antikrist li allura għal min jistudja u jaf illum knejjes, pereżempju Knisja Evanġelika għax tippriedka fuq il-liġi u kif il-Knisja Romana Kattolika bidlet il-liġijiet, allura nafu li dan l-Antikrist ilu għaddej bil-pjan tiegħu. Imma dal-affarijiet ġraw u ser jerġgħu jiġru. Ma ninsawx illi m'hemm xejn ġdid taħt il-kappa tax-xemx jgħidilna il-ktieb tal-Proverbi, imma mhux hekk biss. Naraw ukoll illi meta kiteb dan il-ktieb Daniel ġie ordnat minn Alla stess sabiex jissiġilla dak li qed jikteb għax ma kienx għal dak iż-żminijiet. Mela allura nafu illi llum Ġwanni qed jispjegahulna dak l-affarijiet li hemm miktubin huma għal din il-ġenerazzjoni, għal dan iż-żmien li qegħdin fih, għal dan il-perjodu. U qed naraw kif Iżrael, skont il-vrus li qrajna issa, wasal biex iwellet lil Jexua il-Messija. Jiġifieri, il-poplu tal-Alla qed jinġabar dak li verament jadoraw lil Alla fl-ispirtu u fil-verità importanti. Alla qed jiġbor il-poplu tiegħu qed jipprepara it-triq biex ikun jista' jiġi il-Messija. U Satana li nafu kemm jobgħod lil Kristu, kemm jobgħod lil Jexua il-Messija, ser jagħmel minn kollox biex iwaqqaf din il-miġja. Vers 4. U b'dembu kienes waħda mit-tlieta tal-kwiekeb tas-sema u waddabhom lejn l-art. U dragun mar quddiem il-mara li kienet se tilet biex kif tilet lil-bina jibilgħu. Mela, kwiekeb, b'dembu kienes waħda mit-tlieta tal-kwiekeb tas-sema. Hawnhekk kwiekeb mhux qed nirreferu għal dawk li aħna naraw jiċelu bil-lejl. Imma hawnhekk kwiekeb qed jirreferi għall-anġli. Bħalma kien ġara fil-kreazzjoni u Satana waqqa ħafna anġli miegħu hekk ser jerġa' jiġri minn hawn ftit żmien ieħor fir-realm spiritwali. U ser naraw illi se jwaqqa ħafna anġli warajh, se jkun hemm ħafna anġli li ser jappoġġjaw lil Satana. Hekk hawn miktub hawnhekk, waħda minn kull tlieta. Biex inġib eżempju, jekk hemm 3 miljun anġlu fis-sema, miljun minnhom ser joħduha kontra Alla il-Missier u jingħaqdu ma' Satana. Qed naraw numru kbir li ser jirrebella kontra Alla. U qed jgħidilna l-vers hawn li lest Satana quddiem il-mara, kulħadd jaf kif tkun mara preparata lesta biex tibda twellet, lest biex kif teħroġ it-tarbija għattaħħa. F'kelma waħda Satana qed jistenna illi meta jkun ġej Jexua jerġa' jipprova joqtlu bħalma kien għamel meta min għalih qatlu fuq is-salib. U nafu li qed jirreferi għat-tieni miġja
ta' Jaxua il-Messija hawnhekk. U qed naraw ser jiġri bħalma ġara fi żmien Mosè, meta Farawni orda li jinqatlu drabi kollha tal-poplu ta' Iżrael. Ser jerġa' jiġri l-istess bħalma ġara permezz ta' li kien għamel Erodi, meta ordna li trabi minn 3 snin l-isfel jiġu maqtula. Dak li qed jipprova jerġa' jagħmel issa Satana mhux qed iħalli lil Jaxua jerġa' jiġi. Revelazzjoni 12 vers 5. U qed nitkellmu fuq dik il-mara li tidher fis-sema tajjeb li hija l-poplu Iżraeliti li tnagħmilha ċara illi din il-mara li qed tidher fis-sema hija il-poplu ta' Iżrael. L-arusa ta' Kristu. Għallik qed jirreferi għall-ebda mara oħra jekk inti għandek xi viżjoni quddiemek ta' xi mara tal-fidda biex mhux marasa u xi xemx wara dara u xi qamar taħt saqajja insija mhux qed jitkellem fuq hekk. Din il-mara hija il-poplu ta' Alla, il-poplu ta' Iżrael, l-arusa ta' Jaxua il-Messija. U wara xejdilna. U welda tiben tifel li kienet irid jira ġnus b'xettru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. Mela, hawnhekk il-kelma iben hija sinifikanti għal dan l-istudju. Tiftakru intom l-istorja ta' Samuel. Samuel li kellu ommu li kien jisimha Anna, li bl-Ebrajk il-kelma tfisser grazzja. U din Ħana talbet lil Alla biex iberika b'tifel u fil-fatt kellha lil Samuel. Samuel ukoll huwa tipoloġija ta' Jaxua il-Messija. U aħna nafu kif Samuel kellu suppost iġġib għawmin spiritwali fost il-poplu ta' Iżrael, imma l-poplu ta' Alla irriġetta it-tmexxija ta' Samuel. U dak li se nerġgħu naraw jiġri f'dak li ħanaqraw issa minn dan il-kapitlu l-qudiem. Jaxua u dak li hu qed jibgħat biex isir għawmin spiritwali fost il-poplu tiegħu, imma il-poplu tad-dinja qed jirriġettaw. Hekk se nerġgħu naraw li ser jerġa' jiġri. Anke nies illi jgħidu li huma kredenti, nies li jgħidu li huma Kristjani, nies illi meta jaraw li Jaxua ġej se jaħduha kontrih meta jgħidulhom tidu żommu s-sibt qaddis u hawnhekk ħajrrebellaw ħajdulhom aħna maħniex taħt il-liġi. X'in jgħidulhom ma tistgħux tiklu li tridu, nies li huma kredenti se jaħduha kontrih. X'in jgħidulhom tiċċelebrawx il-milita, tidu tiċċelebraw l-Għid il-Kbir, il-festa tal-ħobsasmu, il-festa ta' Pentekoste, jum il-ġudizzju, festa ta' Trombi, il-festa ta' Sukot, ħajdulhom mur l-ement, illum m'għadniex taħt il-liġi, se jirriġettawh bħal mamlu lil Samuel. Ħankomplu. Kif nafuh dan? Nafuh għax jedinna li Jaxua se jkun qed imexxi b'xettru tal-ħadid. Ġifieri b'xettru tal-ħadid. Ġifieri ħajkollu liġi li ħajmexxi biha Jaxua u jekk ma tobdix dik il-liġi qed tiġi kastigat. Għax il-liġi hekk tgħid. U ħafna jgħidu li din il-liġi m'għadniex taħta imma meta ġej Jaxua ma dik il-liġi se jimxi, dawk l-affarijiet li hemm fil-kelma t'Alla. Meta ngħid il-kelma t'Alla ġifieri fl-ewwel 5 kotba ta' Mosè. Ma dawk irridu nimxu. Dik hija t-Tora, dik huma l-istruzzjonijiet t'Alla, dawk se jerġa' jibda jmexxi Jaxua meta reġa' ġej it-tieni darba. Rivelazzjoni 12 vers 6. U l-mara ħarbet fid-deżert hemmhekk fejn għandha post imħejjem minn Alla biex tkun hemmhekk tkun mitmuwa għal 1260 jum. Mela nerġgħu naraw hawnhekk l-ewwel nett. Il-kelma desert ma jfissirx li l-poplu t'Alla ħajkun qed jgħix ġewwa s-Sahara Desert jew f'xi deżert ieħor, tajjeb spiritwalment il-poplu se jkun għaddej minn bid-desert bħalma il-poplu t'Alla mel 40 sena jdur ġod desert sakemm wasal fl-art imweda. Dak l-istess ħaġa li ħanaraw jiġri spiritwalment. Spiritualment il-poplu t'Alla se jkun għaddej minn tranzazzjoni għal dawk li jaċċettaw li jimxu wara Jaxua ħajdilhom kif għandhom jimxu biex jogħġbu lill-Missier skont it-Tora. U min jażel li jimxu wara Jaxua se jkun għaddej minn dak id-deżert u qed jinbidel.
Imma ma ninsawx li fid-deżert kien hemm ukoll min infetħet l-art u belatu, kien hemm min ukoll Alla qatlu għaliex għax kien rebelluż u r-rebellużi taħt Jaxua dak li ħejġrilhom meta reġa' ġej. Ejja naraw x'qed jgħid hawnhekk qed jgħidilna illi dan il-poplu jiġi mitmuħ għal 1260 sena. Hawnhekk nerġgħu qed naraw referenza għas-70 ġimgħa li naqraw fuqhom fil-ktieb ta' Daniel, l-aħħar ġimgħa li hija magħmula minn 7 snin għalhekk ġimgħa x'7 tim u l-aħħar 3 snin u nofs li issa qed ngħidu qed ngħixuhom f'dan il-ktieb permezz li ġew dawk iż-żewġ xhieda li għallabat għal 1260 jum. U qed naraw li huwa l-istess perjodu. Qed naraw li għal 1260 jum Iżrael se jkun qed jiġi ppersegwitat minn nazzjonijiet, immexxija minn Satana. U dan huwa id-deżert li minnu irid jgħaddi l-Iżrael, li minnu titgħaddi l-Knisja, li minnu jrid jgħaddi l-poplu tagħna. 1260 jum ippersegwitat minn Satana permezz tal-Antikrist, imma Alla se jieħu ħsieb il-poplu tiegħu. Ma ninsawx li daw l-1260 jum huma dak li nsejħulhom il-perjodu tad-dieqa ta' Ġakob, bl-Ingliż issejħu Jacob's Trouble. Li matulhom Alla ser ikun qed iħejji, ħajkun qed jipprepara l-poplu tiegħu għat-tieni miġġa ta' Jaxua. Irridu jgħaddu daw it-3 snin u nofs ta' moħqrija minn fuq il-Knisja ta' persekuzzjoni fuq il-Knisja qabel ikun jista' jiġi Jaxua. U dawk li jiġru l-ġerja sal-aħħar, dawk li waslu sal-aħħar u ma jċedux u ma jaqtawx qalbhom huma dawk li ħajkunu qed jippreparaw it-triq għal Jaxua l-Messija. Għalhekk jgħidilna fid-deżert ifisser li ħajkunu qed jiġu ippreparati. Imma l-affari ma tafx hawn, waqt li qed jiġri da kollu fuq l-art, qed jiġri xi ħaġa wkoll fis-sema. Ejja nagħmlu qed jiġri fis-sema. Vers 7 u 8 l-istess daw ħajkonna naqrawhom flimkien biex nagħmlu naqra sens minnhom tajjeb. Imbagħad qamet gwerra fis-sema Mikiel u l-anġli tiegħu jitqabdu mad-dragun. U dragun u l-anġli tiegħu tqabdu iżda ma kellhomx ħila jelbu u ma kienx hemm iżjed post għalihom fis-sema. Mela qed naraw li sem bħalma għaddejja gwerra hawnhekk fuq l-art mill-Antikrist immexxi minn Satana, ma min-naħa l-oħra Satana qiegħed fis-sema wkoll fi gwerra fiġġiel qed jiġġieled ġlieda mal-anġli ta' Alla l-Missier immexxija minn Mikiel. U qed jgħidilna illi ma setux jelbuhom, allura qed naraw illi Satana ser joħroġ tellif. Issa, huwa sinjal tajjeb li Satana ser jitlef din il-ġlieda u żgur iva li huwa sinjal tajjeb. Imma le, ukoll mhuwiex sinjal tajjeb, għaliex? Ejja ħanar se jiġri wara li Satana jitlef din il-gwerra. Ejja ħammorru għal vers 9. U kien imwaddab id-dragun il-kbir, is-serb tal-Edem li hu msejjaħ id-demonju u x-xitan, il-qarriq tad-dinja kollha, kien imwaddab fuq l-art u miegħu kienu mwadba l-anġli tiegħu. Ma issa qed naraw Satana tilef. Miegħu kaxkar bħalma qedna wieħed minn kull 3 anġli u issa għax tilef daw ġew mkeċċija mis-sema u la ġew mkeċċija mis-sema fadal biss post wieħed fejn Satana bl-anġli tiegħu jista' jinżel. U din hija l-art. L-art li għandna ngħixu fiha. U forsi tgħidli imma mhux sew li għax tilef imbagħad jiġi fid-dinja biex jittormenta lill-kredenti, lill-poplu tagħha, lill-Knisja tagħha. Ejja ħalli nkomplu naraw x'jgħidilna Ġwanni sabiex nifhmu eżatt x'qed jiġri tajjeb. Vers 10. U smajt li qawwi fis-sema jgħid, issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna tal-Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu għax twaddab il-barra dak li jixli lil-ħutna li lejl u nar jixlihom quddiem Alla il-Missier. Mela qed naraw illi permezz li twaddab il-barra mis-sema Satana ifisser li s-saltna tal-Alla issa ġiet fostna. M'għadux aktar fis-sema jakkużana. M'għadux issa jmur fuq quddiem it-tron ta' Alla u ipoġġina fi stampa ħażina biex jitilfinna ruħna. Forsi ħafna ma jimmaġinawx li quddiem it-tron ta' Alla kultant qisu l-qorti.
Ix-xitan jakkużana meta nagħmlu xi żball, xi ħaġa ħażina, jmur quddiem Alla jgħidlu da mill-poplu tiegħek, da kredent, da jemmen fik ara x'għamel. U hawnhekk fejn jidħol imbagħad Jaxwa biddem li ċarċel fuq is-salib biex ikun jista' jaqbeż għalina. Ma dak huwa talim ieħor. Imma qed naraw li perezz li twaddab il-barra mis-sema jfisser li issa waslet is-saltna tal-Alla fostna. Jekk ġejja s-saltna ta' Jaxwa, dan ifisser li allura aħna rebbieħin. U għalhekk għalkemm mhu ħażin li Satana ġej biex jattakka l-Knisja tal-Alla ma min-naħa l-oħra huwa tajjeb il għaliex nafu li la ġej Jaxwa bħala rebbieħ aħna il-kredenti ħanejdu hekk dawk li verament jemmnu fl-aħħar mill-aħħar rebbieħin miegħu, rebbieħin fih, hekk tgħid il-kelma. Il-kelma tal-hekk tgħidilna. Imma kif aħna rebbieħin? X'irridu nagħmlu biex inkunu nistgħu nerbħu flimkien ma' Jaxwa? U r-risposta ta' dik il-mistoqsija qed jgħinna vers 11. Vers 11 jaqrek kara. U huma ħarġu rebbieħa fuqu permezz tad-demm tal-ħaruf u bis-saħħa tal-kelma li xedu u ma użżewx ħajjithom minkejja saħansitra il-mewt. Mela qed naraw rebbieħa permezz tal-fidwa permezz tad-demm ta' Jaxwa il-Messija, d-demm tal-ħaruf. Jekk inti ma taċċettax il-mewta ta' Jaxwa u l-qawmin mill-mewt ta' Jaxwa, allura inti ma tistax tkun mifdi, ma tistax tkun salvat. Li taċċetta d-demm ta' Jaxwa u l-mewta tiegħu u l-qawmin mill-mewt tiegħu ma jfissirx li tmur taħt ċipol btu tgħid xi talba ta' ġiex minuti ta'. Huwa mod ta' kif tgħix. Għax inti tista' tgħid talba kuljum, jiena naf li min darbtej fil-ġimgħa joħroġ biex jerġa' jitweled mill-ġdid. Kull meta tiltaqa' l-Knisja taraħ joħroġ quddiem dik li ħafna jsejħulha altar call biex jerġa' jitweled mill-ġdid għax ikun għamel xi dnub. Kull ġimgħa darbtej fil-ġimgħa jagħmlu għadi. Imma aħna nafu li biex inti tkun salvat trid taċċetta il-mewta ta' Jaxwa, il-qawmin mill-mewt tiegħu u għax taċċetta daw timxi wara l-10 mandamenti tobdih. Jekk inti m'intix ħatobdi lil Jaxwa m'intix mifdi, sempliċement Kristjan tal-isem. Imma dal-vers qed jgħid ukoll minħabba it-testimonjanza tagħhom. Min-naħa l-oħra irrid ngħid li it-testimonjanza waħida mhijiex biżżejjed fis-sens ma tistax tkun testimonjanza ta' Jaxwa jekk m'intix mifdi. Jekk inti ma temminx f'Jaxwa ma tistax tagħti t-testimonjanza li inti ta' Jaxwa. F'kelma waħda ħafna nies illejdu isma' jiena nemmen imma min-naħa l-oħra ma jimxux kif suppost. U mbagħad għandek dawk li huma tajbin bħalma għedtilkom anke fi programmi oħrajn tisib nies Hinduisti li ħażeħhom lek huma nies tajbin. Inti għandek nies li huma Buddisti. Il-Buddisti jagħmlu ħafna ġid ma jgħixu ħajja ngħidilha spiritwali tajba, imma ma jemmnux f'Jaxwa. Allura li inti għandek testimonjanza li inti tajjeb, hija tajjeb, imma jekk inti tajjeb, twajjeb u m'għandekx il-Jaxwa f'ħajtek, m'għandek xejn, għandek biss testimonjanza. Imma qed naraw illi araw kif jispiċċa l-vers dawk li mażżewx ħajjithom. X'jiġifieri dawk li mażżewx ħajjithom? Dawk li għax jemmnu f'Jaxwa l-Messija jażlu li jimxu warajh. U ma jgħodux jaħablu rashom il-persekuzzjoni li ġejja fuqhom. Meta l-Knisja tal-Alla tibda tkun insawta xi żomm is-Sibt Qaddis, kien hawn min iċedi. Imma l-kelma tgħidilna wkoll li se jkun hemm min iżomm sod. Ma jgħożux ħajjithom, jridu joqtluk, ħallihom ħajoqtluk. Dik li qed jgħid dan il-vers. Dawk li jaħsbu fuq is-saltna li ġejja u mhux dawk li jaħsbu kif ser ngħix issa. Ara daw hemm stejjer kbar anke fil-ktib tal-Makabin ta' ġifieri, nies li biex imxew mal-kelma tal-Alla, imxew mal-liġi tal-Alla, ġew maqtula blar mewta, ħruxijiet kbar, imma xorta ma ċedewx.
U danu dak li qed tgħid din il-kelma. Issa, minn hawn il-qudiem ser nibdew naraw żewġ tipi ta' nies differenti. Ħa nitkellmu ħafna drabi fuq żewġ tipi ta' nies differenti. Dawk li jgħixu fuq l-art u dawk li jgħixu fis-saltna. Irrid nagħmilha ċara qed ngħid fis-saltna mhux fis-sema. X'jiġifieri? Ejja ħanaqraw il-vers li jmiss u mbagħad nispjegaw. Vers 12, Rivelazzjoni 12 vers 12. Għalhekk ifirħu smewiet u intom li tagħmlu fihom. Ħażin għalikom art u baħar għax fikom nisel id-demonju u b'kollha kbira fuq għax jaf li żmien ftit baqalu. U qed naraw li dawk li jagħmlu fis-smewiet qed jirreferi għal dawk li għandhom il-mentalità tas-saltna. Inti tista' tkun qed tgħix fid-dinja għax inti ma temminx balla u tittamel dak kollu li d-dinja toffri, jew inkella tista' tkun minn issa qed tgħix fis-saltna talla. U dak li qed jgħid dan il-vers fil-fatt naraw ħażin għalikom art u baħar. Mhux qed jitkellem għall-art u għall-baħar li bor inhommu fih. Mhux għal dak qed jitkellem. Mhux għall-art li nimxu fuqha u l-baħar li nhommu fih. Aħna x'dejjem għedna? Aħna dejjem għadna illi il-baħar dejjem irrefera għal instabilità. Mela ħa naraw li l-moment li Satana se jiġi mkeċċi mis-sema jitlef din il-gwerra jiġi mkeċċi se jkun hawn instabilità kbira fid-dinja. U l-art ser tgħaddi minn ħafna diżastri. Dak li qed jgħid dan il-vers. Id-dinja se tbati minħabba ekonomiji li ħajkunu mkisrin u diġà qed naraw anki sempliċement din l-pandemija tal-Covid ir-riżultat li qed ħalli, imma ġej ħafna aktar qar minn hekk. Ġej ħafna aktar qar minn hekk fuq id-dinja u għalhekk qed jgħiduha ħażin għalikom art u baħar. Nista' ngħid illi allura anki dan il-vers diġà bdejna nħossu l-effetti tiegħu. Tinsewx hemm jekk Alla jagħmel xi ħaġa ma jfissirx li f'sekonda ħjagħmilha, ma Alla juża l-ordni li hu stess ħalaq biex ikun jistgħu jiġu tal-affarijiet. Tajjeb, vers 13, kapitlu 12 tal-Ktieb ta' Rivelazzjoni vers 13. Meta dragun ra li safa imwaddab għal fuq l-art huwa telaq għal wara l-mara li weldet it-tifel. Mela allura issa dik il-mara li kienet qed tixtri twellet issa weldet. Mela issa qed jgħid nisma' hekk dalwaqt ġej Jexua. Il-mara ma ninsewx hija Iżrael. Meta qed ngħid Iżrael mhux bil-fors dawk li huma imwielda ġol-art ta' Iżrael imma il-Knisja, il-poplu talla. U allura issa kif se jagħmel dan id-dragun, se jagħmel Satana ser jiġi u joħodha kontra f'dan il-każ il-poplu talla ta' Iżrael. Għaliex Satana jaf li minn Iżrael irid jiġi l-Messija. Iżrael irid ittilu it-triq. U allura hekk qed naraw ser joħodha kontra il-poplu Iżraelit. F'dan il-vers dak li qed jgħidilna hemm differenza bejn il-poplu Iżraelit u l-Knisja li hija Iżrael, imma f'dan il-vers qed jgħidilna ġej waħda kontra l-poplu Iżraelit. U qed naraw kif it-tieni miġġa ta' Kristu ittoqrob. U allura Satana qed jipprova jeqred il-mara li minnha jrid jiġi l-Messija. Għalhekk qed jipprova issa joħda kontra l-poplu ta' Iżrael, għax għalih jekk ħajoqtol lill-Iżrael, jekk ħajaħles mill-Iżrael, din affarijiet li dejjem ġraw l-Asserjani jagħmluha l-aħħar li jagħmel aħna nafu li prova jagħmel anke Hitler li prova jeqret il-poplu Iżraelit għaliex Satana jaf li minnu irid jiġi l-Messija, eqret il-poplu Iżraelit u Jexua ma jistax jerġa' jiġi. Għax m'għandux għand min jiġi, għax il-poplu tiegħu mhux hawn. Imma Alla qed jieħu ħsieb il-poplu tiegħu, Alla qed jieħu ħsieb il-poplu ta' Iżrael bħal mettilkom l-ebda knisja ma ħabet post Iżrael. U Satana ser jiġi kontra Iżrael biex jipprova jwaqqaf lil Kristu milli jerġa' jiġi. U allura hawnhekk issa qed naraw
fejn jridu noqogħdu attenti u nagħmlu d-distinzjoni se jkun hemm dik l-Iżrael li huma Iżraeliti u hemm Iżrael li tissejjaħ il-Knisja għaliex qed ngħidha illa għaliex naf li f'dan il-programm se nsemmu xi ħaġa li tagħmel dik id-distinzjoni fl-aħħar mill-aħħar tajjeb imma ma ninsawx li dawk li jridu jmutu għal Jaxua dak kollu huma Iżrael. Ma ninsawx li dan kollu qed jiġri matul l-1260 jum jiġifieri fit-tieni parti tas-70 ġimgħa ta' Daniel. L-aħħar 3 snin nofs tad-dinja nsejħulhom hekk kif nafuha llum. U qed naraw kif Jaxua għal darba oħra se jerġa' jħalli postu fis-sema u permezz ta' Iżrael jerġa' jiġi fuq l-art. Ma ninsawx li meta ġie xogħol ewwel darba ġie mill-poplu Iżraelit. Meta ġej it-tieni darba ġej mill-poplu Iżraelit. Vers 14. Iżda lill-mara tagħha żewġ ġwienaħ tal-ajkla l-kbira biex ittir lejn il-post tagħha fid-deżert fejn għandha tkun mitmuha għal żmien, għal żewġ żminijiet u għal nofs żmien. Il-bogħod mis-selb. U hawnhekk Ġwanni qed juża terminoloġija għal darb'oħra ta' Daniel biex jenna nifhmu dak li qed jiġri f'dawn l-1260 ġurnata. Iż-żewġ ġwienaħ jirreferu għal dak li naqraw anke fil-tib ta' l-Esadu fejn jitkellem fuq il-fidwa tal-poplu tagħna permezz tad-demm tal-ħaruf u l-vjaġġ fid-deżert. Il-fatt li ma ninsawx qabel ħarġu fid-deżert kienu għamlu l-ikla tal-Għajt il-Kbir u mbagħad wara l-ikla tal-Għajt il-Kbir inħelsu mill-Eġittu 40 sena fid-deżert imma Alla qed iġorrhom fuq ġwien ħajħ, hekk tgħidilna l-kelma. U bħalma ġar lill-poplu ta' Iżrael fi żmien Mosè fuq ġwien ħajħ hekk se jagħmel ukoll mal-poplu tiegħu issa. Dan kollu jfisser li Alla ser jerġa' juża perjodu ta' 3 snin u nofs għalhekk għandna żminijiet u nofs żmien huwa sena, żminijiet huma sentejn oħra l-oriġi tlieta u nofs żmien nofs sena, 3 snin u nofs l-istess 1260 ġurnata. Se juża dan il-perjodu Alla biex Iżrael, il-poplu tiegħu, ikun jista' jindem u jiġi salvat. Għalhekk il-poplu tal-Alla mal-40 sena jdur fid-deżert sakemm seta' jitnaddaf, seta' jindem, seta' jiġi hemm infalla u mbagħad seta' jidħol fl-Art Imwiegħda. U dak li ser jiġri f'dawn 3 snin u nofs. Sabiex il-poplu tal-Alla jkun jista' jitnaddaf, jindem u jkun mbagħad jista' jgħaddi għall-eternità. Hawnhekk Ġwanni qed jirreferi wkoll għal dak li jgħid Eżekjel. Eżekjel f'kapitlu 20, il-profeta Eżekjel f'kapitlu 20, versi 43 u 49 u jaqra hekk ara. Imbagħad noħroġkom minn fost il-popli u niġborkom mill-artijiet fejn xerritkom fihom bid qawwija u bidrieħ merfuħ u bqilla tbaqbaq. Inġibkom fid-deżert tal-ġnus u hemm nagħmel ħaq minnkom. Hemm wiċċ imwiċċ bħalma mill-ħaq minn missirijietkom fid-deżert tal-Eġittu, hekk nagħmel ħaq minnkom oraklu ta' Sid il-Mulej. Naddikom minn taħt il-ħatar u ndaħħalkom bil-għadd. U naqqi minnkom ix-xewwiexa u l-midin bin kontrija. Noħroġkom mill-art fejn huma barranin imma fart Iżrael ma jidħlux u tkunu tafu li jiena il-Mulej. U intom dar Iżrael jgħid Sid il-Mulej. ħajmur kull wieħed minnkom wara l-latu. Ħajadurawhom, imma mbagħad ma jkun hemm ħadd minnkom li ma jismax minni. Ismi il-qaddis ma tkasbruhx iżjed bl-offerti tagħkom u ballatkom. Għal min ma jafx l-istorja tal-poplu tal-Alla minn ġol Bibja ħanadulkom malaj fuq m'għandniex ħafna ħin kien fi żmien meta l-Assirja attakkat l-Iżrael u l-tribu ta' Ġuda ħaditu għal 70 sena f'eżilju ġewwa Babilonja u wara 70 sena irritornaw. Imma l-10 tribuwajiet l-oħra dak li nsejħluhom aħna id-dar ta' Ġuseppi l-Asserjani kienu firxuhom mad-dinja kollha. Ma ħallew l-ħadd jgħix ġewwa Iżrael x'għamlu? Qabdu lill-poplu ta' Iżrael. Ferxuh mad-dinja kollha u ġewwa Iżrael ġabu nies minn barra il-pajjiż. U
Hawnhekk Alla qed jgħid isma' dawk li huma ta' dem Iżraelit, dak li forsi għandu l-buż nanno tiegħu kien wieħed minn dawn in-nies, Alla se jtih illi jerġa' imur ġewwa Iżrael, jgħix ġewwa Iżrael. U ħafna qed jagħmlu dina il-mixja, ħafna qed jirriturnaw lura lejn l-Iżrael minn pajjiżi fl-Ewropa u fl-Amerika, anke minn ġol Russja. Ħafna qed jerġgħu jmorru lura jgħixu ġewwa Iżrael. Din hija dik il-profezija. U għalhekk Satana ħajattakka lill-poplu Iżraelit, għalhekk Satana ħajinżel u jattakka lil dawk li issa qed jgħixu ġewwa Iżrael għaliex għax Alla qed jerġa' jiġborhom hemm. Ejja ħankomplu. Imma qed naraw li anke b'dak il-vers li qrajna Alla huwa dak li jiddeċiedi min jidħol u min ma jidħolx fl-art imwiegħda. Vers 15. U s-serb minħalq u xeħet wara l-mara bħal xmara ta' ilma biex iġorra miegħu. Mela, x'qed narawha, aħna dejjem xedna l-ilma u aħna dejjem qed nisma' l-ilma huwa instabilità. U qed naraw li Satana se jipprova jkaxkar miegħu lill-poplu ta' Alla permezz ta' instabilità u konfużjoni li ser jitfa' fuq. Imma aħna nafu wkoll li ser ikun hemm dawk il-144,000 li ser ikunu qed jieħdu ħsieb jinkoraġġixxu il-poplu ta' Alla. Vers 16. Imbagħad l-art għenet lill-mara u l-art fetħet ħalqa u xorbot ixmara li dragun kien xeħed minn ħalqu. Hawnhekk meta qed insemmu l-kelma art maħniex qed nitkellmu fuq l-għaliqi, maħniex qed nitkellmu fuq xi poplu bil-ġuħ illi allura issa irid jikol il-ħaxix, allura l-art ħaddih il-ħaxix. Mhux hekk qed jgħidilna hawnhekk, hawnhekk qed jgħidilna Iżrael. Meta il-poplu se jkun qed jiġi mitmuħ il-qerq bibliku li anke illum jiġi mgħallem. Il-poplu tal-Alla llum qed jiġi mgħallem ħafna qerq. Imma minn Iżrael ser toħroġ il-kelma. Minn Iżrael minn Ġerusalemm ser toħroġ it-Torah. U dak li qed jgħidilna f'dan il-vers. Meta il-poplu tal-Alla ser ikun imħawwad x'jaqbad jemmel, għaliex bħalma nafu anke fil-Kristjaneżmu biss hemm il fuq minn 40,000 denominazzjoni differenti, l-art ħadd ħsieb illi tistabbilixxi l-verità. Meta qed ngħidu l-art qed nirreferu għall-art ta' Iżrael. Minn ġo Ġerusalemm ħadd toħroġ il-verità. U permezz din il-verità ser jieqaf it-taħwit illi ħafna jgħalmu immexxija mingħajr ma jafu minn Satana, mill-Antikrist. Għażbis jafu li qed jagħmlu x-xogħol ta' Satana meta jgħidu li maħniex taħt il-liġi li m'għandniex għalfejn niċċelebraw il-festi. Dan huwa l-ilma li qed jitkellem fuq huwa u li d-dragun qed jitfa' biex il-poplu jitgerfex u jitħawat u jitlef ruħu. Imma minn ġo Ġerusalemm, minn l-art, minn dik l-art, dik li tfisser l-art minn Ġerusalemm, se toħroġ il-verità li ħattaffi din l-instabilità għal dawk li jridu jagħmlu tajjeb. Vers 17. U dragun intela bil-korla għal mara u mar biex jagħmel gwerra isma' għadi mal-pija tan-nisila ma' dawk li jħarsu l-proċetti ta' Alla u li għandhom ix-xhieda ta' Jaxua. Mela diġà rajna aħna kif id-dragun ġi kontra Iżrael. Konna qed nistudjaw issa konna kif rajnihom dawn il-flus, imma ta' ħejġi nkeċċi mis-sema Satana se jmur joħodha kontra il-poplu Iżraelit, il-poplu ta' Iżrael, in-nazzjon ta' Iżrael se jmur joħodha kontrih. Allura għalfejn qed nerġgħu naraw issa hawnhekk illi wara li marħada mal-poplu ta' Iżrael ser joħodha kontra Iżrael. Il-qbija ta' nisila. Min huma l-qbija ta' nisila? U hawnhekk qed naraw mhux biss id-dragun jattakka l-art u lill-poplu dak li jfisseraw, mhux biss qed jattakka l-art lil Ġerusalemm, mhux biss qed jattakka lill-poplu ta' Iżrael, imma issa ġej kontra dawk l-Iżraeliti
li jemnu f'Jexua. Xiġifieri Iżraeliti, illa għaliex din anke Pawlu jgħidha jekk inti temmen f'Jexua, inti mlaqqam ma' Iżrael. Jekk inti mlaqqam ma' Iżrael, inti tqim l-Alla skont ma' Iżrael qim l-Alla tiegħu. Bħalma qalet fl-aħħar magħha Rut lill-kunjata tagħha. Qaltilha jiena niġi warajk, il-poplu tiegħek ikun il-poplu tiegħi u Alla tiegħek ikun Alla tiegħi. F'kelma waħda kif tadoraw il-Alla intom ħanibda nadorah jien. Alla volja Rut kienet ġejja minn pajjiż illi kien pagan. U dak li qed jgħid hawnhekk qed jgħid mela Satana ġej kontra il-poplu Iżraelit. Imma mhux kull min jgħid li hu Iżraelit huwa Iżraelit. Għaliex għax mhux qed jirreferi għal Iżrael bħala nazzjon biss, imma issa wara li juħadha kontra n-nazzjon, issa ser juħadha kontra dawk li jemnu bħalma jemnu l-Iżraeliti, ħajjuħadha kontra dawk il-Kristjani li għandhom ix-xhieda ta' Jexua u li jżommu l-proċetti tiegħu, fl-aħħar mill-aħħar hekk jgħidilna l-vers, da mhux qed nivvintah jien, araw x'qed jgħid, id-dragun intela bil-kolla għall-mara u mar biex jagħmel gwerra mal-bqija ta' nisilha ma' dawk li jħarsu il-proċetti talla, il-proċetti talla ġifieri l-liġi ta' it-Torah, dik li ħafna jgħidu m'għadniex taħta. Konta dawk se joħodha u jemnu f'Jexua l-Messija. Mela qed jgħidilna da inti tittemmen f'Jexua l-Messija. Ma xorta timxi mal-liġi mal-kelma talla. Ma tistax tikser il-kelma talla x'issa inti temmen f'Jexua, xi dritt għandek tikser il-kelma talla m'għandekx. Ħankomplu. Imma araw Pawlu fl-Ittra tar-Rumani, l-Ittra tar-Rumani kapitlu 9, vers 6 Pawlu jgħidilna li hemm żewġ tipi ta' Iżrael, aruha. Mhux l-weda tal-asfat fix-xejn, għax mhux dawk kollha li huma mnislaq minn Iżrael huma Iżraelin. Illa għaliex Iżrael bħala nazzjon, Iżrael bħala poplu, ħadd ma jista' joħodlu postu. La l-ebda knisja ta' Ruma, la l-ebda knisja minn ġol Amerika, l-ebda knisja minn ġol Ingilterra, ma tista' tieħu il-post tal-poplu Iżraelit. Din ma nistax inkun iktar ċar minn hekk. Ma min-naħa l-oħra, mhux kull min hu wieled f'Iżrael huwa Iżraelit għaliex? Għax mhux kull min jemmen f'Iżrael jemmen f'Alla. Jekk inti tmur Tel Aviv tħoss illi hemm nuqqas ta' spiritu tal-Alla. Jiena nsertajt kont hemmhekk fi żmien partikolari u vera tħoss il-weġa li dal-poplu ma jridx jafballa la folja ġo Iżrael. Tħoss in-nuqqas tal-ispiritu, l-istess spiritu li inti tħoss meta tkun Ġerusalemm jintelef meta tkun Tel Aviv. Ma s-sanqodin nitlu fuq dal-affarijiet f'dan il-programm. Imma x'qed jgħidilna hawnhekk, Iżrael, il-poplu, huwa l-poplu tagħna. Imma mbagħad hemm Iżrael dik li aħna nagħmluha il-Knisja. Tajjeb? U min huma dawk li huma Iżrael imma mhux Iżraeliti? Kif nista' nkun Iżraelin jekk ma twilidx Iżraelit ġewwa Iżrael? U żgur Iżraeliti huma dawk li jħarsu il-proċetti tal-Alla, dawk li mxu mat-Torah, dawk li mxu mal-liġi tiegħu u għandhom ix-xhieda t-testimonjanza ta' Jexua l-Messija li jemnu fil-mewt u għaw minn mill-mewt ta' Jexua. U għax jemnu li Jexua salvhom, allura jimxu mal-liġi tal-Alla. Irridu jkunu unit u obbedjenti. U biex tkunu wild obbedjenti ta' Alla, mistriet tkun ibn jew bint obbedjenti ta' Alla, tittimxi mal-ordni mal-liġi tiegħu mat-Torah. Revelazzjoni 12 l-aħħar vers 18 u waqaf fuq ir-ramel tal-baħar. U hawnhekk qed naraw id-dragun jieqaf fuq ir-ramel tal-baħar, ġifieri xi jfisser dan il-vers Martin. Nafu li l-baħar ifisser bħalma dejjem għedna instabilità. U fil-mentalità ludija, il-baħar huwa dak il-post tal-dlam sewdini li tinżel fil-fond tal-baħar fejn ma tidħolx ix-xemx, hemm id-dlam, hemm is-swudija. U fil-mentalità ludija dan il-baħar huwa dak li minnu iridu huwa post fejn jkun hemm il-monstri, post mudlam, post ikraħ. Fit-tradizzjoni ridwija il-baħar dak li hu post fejn ikun hemm
u li minnu joħorġu il-monstri. U allura qed naraw issa id-dragon iħares lej l-instabilità li għaddejja x'qed iħares lej il-baħar minn fuq ir-ramla biex jara x'jista' jagħmel biex ikun jista' jattakka il-poplu tal-Alla. U allura x'se jagħmel? X'se joħroġ minn din l-instabilità? Dan huwa dak li ħanaraw fil-kapitlu li jmiss fi programm ieħor. Allum, ħanifqu għaw kapitlu 12 fi 18 versu l-Unjom kollha bħal dejjem f'isem sħabi ta' Malta Messjanika insellmilkom u bħalma dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.